trasfigurazzjoni. Trasfigurazzjoni x'kienet? Fi trasfigurazzjoni tisimgħu għad il-qampina dik qed tissejjaħ il-patrid biex jitolbu fil-kunvent. Ġesu fi trasfigurazzjoni eżistijej jitla fuq l-olja Tabor, itella l-Pietru l-Ġagbu l-Ġwanni u jagħtihom esperjenza tiegħu mibdul waqt li jitlob u waqt li huma jitolbu. U allura hekk naraw element ieħor tat-talb, ħbieb. Fit-talb aħna naraw minhu Ġesu fil-verità. Trid titlob biex tkun taf minhu Kristu, llum eżistijej. Il-Knisja tinsab f'sitwazzjoni fejn ħafna minna l-membri tagħha aħna nafu ħafna dwar Ġesu, imma forsi mhux dejjem nafu lilu mod personali. U l-passaġġ biex milli nafu dwar Kristu għal insiru nafu lil Kristu huwa proprju l-passaġġ tat-talb li aħna rridu nagħmlu. Jekk aħna ħanibqgħu biss fuq li tallimna fid-dottrina, fil-katekiżmu, fit-talim nisrani ħadnieh minn fejn ħadnieh, mhuwiex biżejjed. Ix-xitan ukoll jaf dwar Ġesu eżistijej. Anke min ma jemminx fi Kristu jaf dwaru, kapaċi jiktbu kotba kontrih u jawġu l-verità li jafu għax ikunu jafuha fiċ-ċewa. Anke min ma jemminx Ġesu jaf dwaru. Imma aħna li aħna nsara veri irridu nagħmlu esperjenza tiegħu kif jitsampaw l-irtinsirna flilu u l-qawwa tiegħu minn bejn l-imwiet. U fit-talb eżisti l-mulej jagħtina dil-esperjenza tat-Tabor. Tat-Tabor mhux għax inħossu xi ħaġa ta' barra minn hawn, ma tat-Tabor għaliex narfu minnu Ġesu. Ġesu jitbiddel qudiemna, nkunu nafu minnu, ċe ma nibqgħux naraw il-Ġesu bħala persuna storika. L-apostli sal-mument tat-Tabor il-Ġesu rawh Ġesu bniedem. Però fuq it-Tabor fl-esperjenza talb li kellhom hemm, l-apostli hemmhekk seta' jaraw il-Ġesu mibdul. U aħna wkoll għandna bżonn li nkunu nafu mhux il-Kristu biss tal-istorja, imma l-Kristu li jitbiddel qudiemna li jagħtina dell-esperjenza tiegħu. Huwa fit-talb eżisti nagħmlu esperjenza ta' Ġesu. U allura taraw li fit-talb aħna mmorru biex nintaqgħu mal-mulej. Għall-ebda raġuni oħra, mmur nitlob biex nintaqa' ma' Ġesu u Ġesu jiltaqa' miegħi. Rajna li Ġesu talab meta għażel l-apostli eżistijej. Meta niġu biex nagħmlu l-għażliet tagħna fil-ħajja aħna nitolbu. Għandu x'jaqsam it-talb mal-girlfriend tiegħek, mal-boyfriend. Dim waħda ħad tagħżel. Il-min se tiżżewweġ. X'għandu x'jaqsam? Għandu x'jaqsam it-talb max-xogħol li ħadbiddel. Għandu x'jaqsam it-talb mal-fejn sejjer tirrikrea ruħek, tiddiverti. Għandek titlob dwar kull deċiżjoni li ħatu f'ħajtek iva eżistijej. Għandna bżonn id-dawl ta' Alla f'kull deċiżjoni li nieħdu f'ħajjitna. Is-Salm jgħidilna fid-dawl tiegħek u Alla aħna naraw id-dawl. U jekk aħna naraw biss l-punta ta' mniħirna eżistijej. Ma nafux li għandna bżonn ta' xi ħadd li jara l-bot, li jista' jifhem lilna aktar milli aħna nifhmu lilna nfusna. Li jista' jaf iċ-ċirkustanzi ta' ħajjitna aktar milli aħna nafu ċ-ċirkustanzi tal-ħajja tagħna. Ejjew kull deċiżjoni li konna bżonn nieħdu noħduha fit-talb ħbieb. Fil-ħajja tagħna bħala nsara. Fil-ħajja tiegħek fuq ix-xogħol, jekk għandek bżonn tuħu deċiżjoni fuq ix-xogħol. Jekk inti tħaddem in-nies pereżempju, u għandek bżonn tuħu deċiżjoni li ħatolqot l-impjegati tiegħek, itlob dwarha. Tħares biss lejn flusek, se taqla l-profit biss. Id-dinja tax-xogħol mhux il-profit biss, hemm id-dinja tal-bniedem. U itlob ħalli l-mulej jagħtik l-erf kif inti għandek tirrispetta d-dinjità ta' dawk li inti tħaddem, mhux se tiggwadanja biss int minn fuqhom. Itlob f'kull ċirkustanza li għandek bżonn tieħu xi forma jew oħra ta' deċiżjoni. Kemm perikoluża eżistijej niddeċiedu mingħajr Alla. Supervja. Supervja. Tiddeċiedi mingħajr Alla. X'kruha. Ġesu tara fil-Ġetsemani jedna. Fil-Ġetsemani eżistijej talba ta' Ġesu hija partikolari. Hija talba tal-liben
li akkosta kollox irid iwettaq irieda tal-Missier. Kieku biss nafu x'għadda f'dak il-mument. Kieku biss nafu x'għadda. Grazzi minn Alla biss tkun biex nifhmuh. Nafu biss li Ġesu hemmhekk jista' jkun ta' eżempju kbir għalina eżistijej, meta aħna ngħaddu mitbatija. Salluqa jgħidilna li Ġesu aktar m'għadda minn dik is-sofferenza tal-Ġetsemani. Ġesu talab b'ħerqa ikbar. Bil-maqlub ta' dak li nagħmlu aħna ħbieb. Xi drabi meta aħna ngħaddu mitbatija aħna naħduha kontra Alla, Ġesu talab b'ħerqa ikbar. Meta n-nies jabbandunawna u jippersegwitawna aħna ngħidulu mulej għaliex lili qed tagħmel hekk jien li nitlob. Ġesu talab b'ħerqa ikbar. Ġesu li fejjaq tant nies għamel tant mirakli jispiċċa jbati hu. U aħna ngħidulu mulej jien nagħmel tant ġid u jiswili deni. Ġesu talab b'ħerqa ikbar. Mulej jien nagħmel il-ġid u jiena nimrat. Ġesu talab b'ħerqa ikbar. Mulej jien nixtieq it-tfal u m'għandix u min irid jagħmel l-abort ittihomlu. Ġesu talab b'ħerqa ikbar. F'dawk il-momenti jibsa tal-ħajja tagħna eżistijej. Għandna bżonn nitolbu aktar mhux inqas. Għaliex fit-talb eżistijej irridu nifhmu din il-ħaġa. Fit-talb mhux bil-fors il-mulej se jibdel iċ-ċirkustanzi ta' ħajtek. Imma fit-talb Ġesu se jibdel lilek fiċ-ċirkustanzi li inti tkun qed tgħix. U ħafna drabi aħna neħlu fit-talb għaliex għandna l-viżjoni żbaljata. It-talb mhuwiex maġija. It-talb mhux 1+1 = 2. It-talb huwa di relazzjoni li tibdel lili. Fit-talb aħna ma nistgħux neqdew balla biex inbidlu ċirkustanzi dak f'idejh x'jagħmlu. Fit-talb aħna nirdu nieħdu fit-talba profonda ta' Ġesu li qal mhux li rrid jien imma li trid int ibsa kemm jibsa ma dik il-imħabba tal-liben lejn il-Missier. U dik it-talba Ġesu jibqa' jkaxkara sa fuq is-salib. Meta Ġesu jgħid Missier nerħi ruħi f'idejk. U hemmhekk għandna l-quċċata tal-ħajja tat-talb. Li jiena nabbanduna lili nnifsi kompletament f'idejn Alla. U saqsi lilek innifsek jekk int qed tgħix dan l-abbandun f'Alla. Abbandun ta' mhux nafdak f'xi ħaġa żgħira, abbandun, naqbad taf xi ġifieri abbandun. Tafu xi ġifieri abbandun. Issa tar-radju mhumiex ħajaraw għadina, forsi xi ħadd jispjegalhom. Nixtieq xi ħadd żagħżugħ jiġi fuq l-artal. Ejja, xi ħadd żagħżugħ li hawn toqgħodx iduma ħafna fuq l-artal. Hawn xi ħadd joffri. Ejja Viki għax inkella ma jiġi ħadd, inti tiġi, ejja. Ejja fuq l-artal, ejja daw. Iġri ddumx imma. Mela ħares daqsxejn hemm Vik. Ħares li hemm issa. Inti laqlura. Kemm tabbanduna lilek innifsek? Kemm hu diffiċli, erġa' tlaq lem. Għala għajnejk. Inti laqlura. Ma tantx tint għattilet darba hija. Inti laq. Issa taħbat rasek, ersaq lem. Intelaq fil-veru sens tal-kelma. Tista' tmur. Rajtu kemm hu diffiċli tabbanduna lilek innifsek. L-istess ħaġa aħna jiġrilna Alla. Daqskemm kien diffiċli għal Viki biex tabbanduna lilha nfisha f'idejja, ovvjament kienet taf li kont se nħalliha tinstabat jien. Għalhekk naħseb m'għamlitix. Imma daqskemm hu diffiċli eżistijej. U jekk hu diffiċli tafda bniedem li tara, kemm hu iktar diffiċli tafda l-Alla li ma tarax. Iva, għandna raġuni nsibuha diffiċli ħbieb tiegħi illi nafdaw l-Alla. Però meta nitolbu vera u nagħmlu esperjenza qawwija ta' Ġesu, ma jibqax daqshekk diffiċli. Għax hemmhekk nesperjenzaw qawwa li tmur iktar